Skont Bernard Grech pajjiżna huwa meqjus bħala wieħed tal-maħmuġin minn numru ta' pajjiżi. F'intervista fuq ir-radju tiegħu l-ħadd filgħodu, Bernard Grech tkellem fuq l-FATF u għalhekk. Ħadd ma jibqa' jħares lejna daqs li kieku aħna nitilqu diġà meqjusin li aħna maħmuġin. Il-kap nazzjonalista reġa' tkellem dwar li hu jrid ikun fil-gvern u skontu m'hemm l-ebda dellijiet fuqu. Aħna dak il-partit illi m'għandna ebda dellijiet fuqna. Dan qalu anke jekk Bernard Grech innifsu kien suġġett tal-investigazzjoni finanzjarja wara li għamel snin twal ma jħallas xeluf ta' euro f'taxxa u VAT. Dan apparti li fil-partit u fil-fazzjoni li tappoġġjah hemm oħrajn bħalu li ma kinux ħallsu taxxa wara li saħansitra ddikjaraw li ma jqrawx ċenteżmu mill-professjoni legali anke jekk huma magħrufa li għandhom klijentela tajba. Intant fuq il-flus Bernard Grech baqa' appella sabiex il-poplu jimpala l-flus lill-Partit Nazzjonalista. Dan mhux biss b'ewro jew tnejn, iżda anke bil-mijiet permezz ta' sistema ta' donazzjonijiet kull xahar. Għandna bżonn ukoll l-għajnuna finanzjarja tiegħek. Din l-aħħar inizjattiva huwa mod ta' kif inti tista' darba kull xahar tagħti xi ħaġa regolari. Min jitlaħjat imija. Dan qalu sabiex skontu tikber il-possibilità li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Biex inkunu tassew sfida immanka wkoll possibilità ta' rebħa għall-elezzjoni ġenerali li jmiss.